Fl-ewwel satejn li bdiet tingħata t-tilqima bl-ħlas tal-influwenza fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Floriana tlaqmu aktar minn 250 persuna. Ħabar dan id-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne meta tnejn l-anzjani, it-tfal u nies b'mart kroniku meqjusa bħala l-aktar vulnerabbli f'pajjiżna dew jingħataw din it-tilqima b'xejn fiċ-ċentri tas-saħħa kollha f'Malta u Għawdex. Fil-fatt, dawk li jibatu mill-pressjoni, zokkor u problemi tal-qalb għandhom jieħdu l-vaċċin għax jekk taqbadhom l-influwenza, il-konsegwenzi jkunu fermar u jispiċċaw jitlu l-isptar. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearne qal li wara li s-sena li għaddiet kien hemm rekord ta' 93,000 persuna li tlaqmu biex evitaw l-influwenza, din is-sena il-Gvern xtara 100,000 tilqima bi spiża ta' aktar minn €250,000. Appella biex kulħadd jieħu t-tilqima li mill-ewwel ta' Novembru se tingħata lil Maltin u l-Awċin kollha. Għandhom kemm għandhom żmien. L-influwenza kull sena madwar id-dinja tħalli każijiet serji ħafna. Aħna wkoll f'pajjiżna jkollna min nibati bil-influwenza. Fil-fatt fi Jannar ta' sena l-oħra kellna l fuq minn 450 ruħ li kellhom bżonn l-isptar minħabba din il-kondizzjoni. Għalhekk aħna qegħdin nimmiraw li nagħtu numru kbir ta' tilqim u nħeġġu lil kull min qed jisma'na biex jieħu tilqima biex jipproteġi lilu nnifsu u l-familja tiegħu. It-tilqim kontra l-influwenza qed jingħata miċ-ċentri tas-saħħa kollha mit-tnejn sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u mill-kunsilli lokali. Barra minn hekk, iċ-ċentri tas-saħħa tal-Mosta, Traħal Ġdid u tal-Floriana qed ikunu miftuħin ukoll bejn is-2:30 u s-7:30 ta' wara nofsinhar mit-tnejn sas-Sibt.